Equestri Malta hija l-awtorità l-ġdida li se tkun responsabbli mill-isport ta' żwiemel f'pajjiżna. L-anewlini ta' din l-awtorità hija li tara li l-isport ikompli jikber u jsir ferm aktar professjonali. Fil-waqt li tassigura li l-operatur li se jkun qed jieħu ħsieb il-bini mill-ġdid tal-korsa ta' żwiemel tkun skont l-standards internazzjonali indikati fil-kuntratt maħruġ mill-Gvern. Il-konsulent sportiv fiħdan is-Segretarjat Parlamentari għall-Isport Chris Bonnet qal li permezz ta' Equestri Malta se ssir enfasi kbira fuq id-disciplina, doping u anke fuq il-mod kif isiru it-tiġrijiet. Illum hemm il-Malta Racing Club di ħat evolvi fl-Equestri Malta illi ħatara li l-isport ikompli jikber u jsir iktar professjonali. Ma ninsawx ukoll illi il-polo u l-equestrian sport se jkunu wkoll parti minn dal-awtorità biex naraw illi l-isport ta' żwiemel f'Malta kollu isir mod tajjeb u barra minn hekk ikun hemm protezzjoni xierqa tal-annimali illi jieħdu sem f'dan l-isport. Din l-awtorità kienet mistennija wkoll minn sidien ta' żwiemel li għandhom tant tal-qalbhom dan l-isport. Bis-saħħa tal-awtorità anke l-owner ġifieri li l-owner ma jkollux ismieħ, ma kellux smieħ qabel hawnhekk ġol mara se jistenkab. L-owner qatt ma nstema' xejn, qatt ma smajna xejn, l-owner ma kellu saħħa ta' xejn. B'din l-awtorità ħajkollu s-saħħa li jitkellem u mmexxu l-qudiem fuqhom dawn l-affarijiet. Intant, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima spjega li permezz ta' din l-awtorità l-isport ta' żwiemel ġewwa pajjiżna mistenni jilħaq livelli ogħla. Ħankun qegħdin naraw id nitfgħu il-pajjiżna fuq il-mappa internazzjonali ta' dal-isport u iva nkunu nistgħu finalment nattaraw anke turiżmu sportiv ta' kwalità lejn pajjiżna.